Id-deċiżjonijiet tal-Gvern Laburista fl-aħħar snin b'każ wara ieħor u saħansitra banek u kumpaniji li ġew f'Malta skop ta' ħasil ta' flus qed ipoġġu f'riskju r-reputazzjoni ta' pajjiżna u l-għajxin ta' eluf ta' ħaddiema u familji Maltin. Li meta l-Gvern jonqos u jabdika mir-responsabilità tiegħu illi jżomm u jieħu passi kontra min qed jagħmel atti kriminali isir kompliċi u allura kriminal huwa stess. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia li fil-Parlament kien qed jitkellem dwar Private Members Bill fuq is-saltna ta' dritt f'Malta. Minflok naraw min irid jinvesti u niflu, nixtarru u nażlu l-aħjar, bdejna mhux biss naċċettaw kollox imma nħajru biex jiġu ġewwa pajjiżna dawk illi s-serjetà ma jafux x'inhi, dak l-investiment ta' veru ma kinux interessati illi jagħmlu, imma sempliċement illi bdew jużaw u jabbużaw lil pajjiżna biex flus maħmuġin jibdew jgħaddu mis-sistema bankarja finanzjarja Maltija. Adrian Delia fakkar li qed isir minn kollox biex min naqas ikun protett bil-konsegwenza li iktar kumpaniji simili qed iħarsu lejn Malta biex iwettqu l-abbuż. Qed jiżdiedu l-investigazzjonijiet illi qed iwasslu għal miżuri amministrattivi. Fl-2015 kellna 4, fl-2016 kellna 12, fl-2017 kellna 23 u sena wara sena qed iżidu. Al kontrarju, Adrian Delia fakkar kif Partit Nazzjonalista fil-Gvern ħoloq qafas għas-settur finanzjarju li llum qed iwassal għal ħolqien ta' xogħol u tisħiħ tal-ekonomija f'Malta. Innota wkoll kif bħalissa l-Kummissjoni Ewropea qed tiskrutinizza lil pajjiżna meta b'segretezza l-Gvern għażel li jbieħ iċ-ċittadinanza. Rridu jagħmlu kollox sigriet, rridu jżommu kollox mistur, kif qed jagħmlu anka fil-qorti fil-każ tal-Vitals. Ħalli dak li jinten ma jxommu ħadd, ħalli dak li ħażin jibqa' mistur, ħalli min qed jibqa' jisraq lil pajjiżna inħalluh u ntuh il-protezzjoni. Qal li oppożizzjoni nazzjonalista trid li minflok ir-reputazzjoni tagħna tkun protetta u tissaħħaħ qabel nibdew nħossu l-effetti negattivi u jbagħtu liedna.